It-tnejn filgħodu l-Għaqda Ambjentali ħarsien Patrimonju Mosti ippreżentat petizzjoni lil Prim Ministru Laurence Gonzi u lil kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat tappella lil Gvern jintervjeni biex jiġi salvat wiet il-għasel fil-Mosta. Wiet li jinsab medded bil-bini ta' 24 appartament u 20 garaxx. L-ewwel applikazzjoni għal dan l-iżvilupp kienet saret fl-2002 bil-bord tad-DCC joħroġ il-permess fi frar tal-2009. L-Għaqda Ambjentali Nature Trust kienet appellat minn din id-deċiżjoni, bid-deċiżjoni finali mistennija tingħata fil-21 ta' Ġunju li ġej. Sa dan it-tant ix-xogħol beda. One News kellem mas-segretarju tal-Għaqda ħarsien Patrimonju Mosti Jonathan Paul Kuxkiri li spjega kif dan huwa l-uniku wiet f'Malta li għaddi minn ġo nofs ir-raħal. Għandna sitwazzjoni fej għandna post uniku, il-Mosta, post li għadu jirrappreżenta il-valur tradizzjonali tal-Mosta agrikolu, hemm girna, hemm ħitan tas-sejjieħ, post imħares mid-dinja kollha, allura hemm ħafna raġunijiet kemm legali, kemm minnaħa ambjentali u kemm anke minnaħa ta' historical heritage għalfejn m'għandux jinbena, speċjalment bini enormi massiċ kummerċjali, flats u garaxxijiet. L-Għaqda appellat ukoll biex il-Prim Ministru jassiguri li ma jsir ebda żvilupp fiż-żona li hija ekoloġikament sensittiva.